Il-Ministru għall-Proġetti Kapitali Ian Borg inawgura investiment ta' 60,000 euro f'xogħlijiet fiċ-ċentru ċiviku tar-Rabat. Il-Ministru faħħar il-ħidma tad-Dipartiment tax-Xogħlijiet Pubbliċi u qal kemm huwa importanti li jkollna spazji ta' kwalità għolja fejn il-komunitajiet ikunu jistgħu jiltaqgħu u jqattgħu l-ħin liberu tagħhom. X-xogħlijiet li saru kien jinkludu tibit ta' bosta partijiet taċ-ċentru u tqijiet ta' membrin fuq partijiet ġodda. Barra minn hekk kien hemm investiment fis-sistemi tal-elettriku flimkien ma' installazzjoni ta' lift. L-infrastruttura tfisser ukoll li permezz tad-Dipartiment tax-Xogħlijiet Pubbliċi inkomplu intejbu fejn jgħixu jiltaqgħu l-komunitajiet f'dan każ hawnhekk iċ-ċentru ċiviku fir-Rabat illi huwa użat mhux biss minn dawk li jżuru l-gażin tal-futbol, imma anke għandek il-librerija pubblika, il-gear guides u faċilitajiet oħra.